Kien ippubblikat dokument tal-konsultazzjoni dwar it-tagħlim tal-lingwi fl-ewwel snin ta' tfal. Id-dokument infassal mill-Kumitat tal-Politika Lingwistika Nazzjonali għall-Edukazzjoni għandu lan li jippreżenta direzzjoni tal-prattiċi li għandhom jintużaw biex ikunu introdotti il-lingwi fl-ewwel snin. Charles Mifsud, chairperson tal-Kumitat, spjega kif id-dokument jippreżenta numru ta' rakkomandazzjonijiet fosthom dik li jingħata rikonoxximent lejn l-importanza tal-irwol tal-ġenituri fit-tagħlim tal-lingwa. Rridu fil-qasam edukattiv fl-ambjent tal-iskola nirrikonoxxu dik il-lingwa li tiġibu mid-dar u nsaħħuha. Imma mbagħad ma' dak irridu nibdew anke nintroduċuhom għal-lingwa u lingwi oħra biex hekk huma jkunu jistgħu jikkomunikaw b'mod faċli kemm fil-ambjent tal-klassi u kemm fis-soċjetà b'mod ġenerali iktar tard. Min barra l-ambjent tad-dar ir-rakkomandazzjonijiet indirizzaw ukoll l-edukaturi u lil dawk li jħejju sistema edukattiva. Dan bilan li jkun hemm rabta sieħa bejn il-familji, is-sistema edukattiva u l-komunità. Il-Ministru l-Edukazzjoni Evarist Bartolo aċċenna fuq l-importanza li għandha tingħata l-edukazzjoni bikrija u saħaq li l-lingwi mhumiex eċċezzjoni. Mhux bistejnhom ikollhom il-ħiliet biex imbagħad jitkellmu ma' oħrajn, biex jaqraw tajjeb, biex jifhmu dak li jkun għaddej, imma nafu li meta inti tiżviluppa l-ħiliet tal-ilsna, tiżviluppa wkoll il-ħiliet ta' kif taħseb, ta' kif tikkomunika ma' oħrajn, ta' kif titkellem ma' oħrajn. Natalja Kuċirkova mill-Open University tar-Renju Unit, esperta ta' fama dinjija fl-użu ta' tablets f'edukazzjoni, tkellmet fuq kif it-teknoloġija taffettwa l-iżvilupp tal-litterizmu u tal-ħiliet lingwistiċi ta' tfal xkejknin. F'pajjiżha tat ukoll seminar lill-għalliema.